Il-Partit Nazzjonalista jassigura li pajjiżna ma jibqax ikun mifni mill-ħażen iżda li s-sewwa dejjem jirrenja f'pajjiżna. Kliem il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt attività politika li saret il-ħadd filgħodu fil-każin tal-Partit Nazzjonalista fil-Mellieħa. Bernard Grech qal li l-baġġit u turija ċara li Robert Abela m'għandux viżjoni għal pajjiżna tant li minflok qed isib soluzzjoni tal-kwistjonijiet f'pajjiżna qed juża l-ħin prezzjuż biex jikkritika. Dal-pajjiż għandu problemi endemiċi kbar li l-gvern evidentement għata qalbu illi isolvi. Bernard Grech irrikonoxxa l-fatt li l-gvern immexxi minn Robert Abela kontinwament qed jinjora l-bżonnijiet tal-Maltin u l-Awċin u minflok jaħseb biss fil-bżonnijiet tiegħu u dawk qrib tiegħu. Fost dawn Bernard Grech qal li Robert Abela baqa' ma ddikjarax li se jkun qed jinħall mill-kuntratt ma' Stewart biex iwaqqaf is-serq tal-isptarijiet. Baqa' ma qal xejn kif se jrot lura dak li l-Gvern Laburista seraq fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma u baqa' lanqas ma ta' soluzzjoni kif se tkun solvuta il-problema ta' traffiku. Komdu kulħadd. ċara, mhux qed jarhom id-diffikultajiet tan-nies, mhux qed iħossa id-dbatija tan-nies, huwa maqtuħ mir-realtà tal-piżijiet li qegħdin jiffaċċjaw ta' kuljum in-nies. Rigward il-kwistjoni tal-kontijiet tad-dawl u l-ilma l-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li Abela ammetta li fl-aħħar snin in-nies kienu qed jinsterqu, iżda qed jibqa' jirrifjuta li jagħti lura dak li hu tal-poplu Malti u Awċi. Jekk nafu issa b'ċertezza u fl-aħħar il-gvern kellu jammetti li ilu jisraq lill-poplu Malti u Awċi għal dal-aħħar 9 snin fil-kontijiet tad-dawl u ilma. X'jiġifieri? Jgħaddi liġi biex jagħtik lura l-flus mill-ewwel ta' Jannar ta' din is-sena. Dwar il-każ li hemm għaddej fil-qorti ta' fastidju sesswali fl-Orkestra Nazzjonali, Bernard Grech qal li l-Partit Nazzjonalista jibqa' jiddefendi s-sewwa. Għalinna biex nażlu. Aħna għażilna Ministru. Aħna għażilna li nieqfu kontra l-abbuż sessuali. Aħna għażilna li nieqfu mal-vittma. Aħna għażilna li nkomplu nikxfu mhux nostru kif għamilt int. Aħna għażilna is-sewwa, id-drittijiet u l-libertà. Kien hawn fejn Bernard Grech għamel weda lill-poplu Malti u Awċi. Dan hu l-partit li dejjem emmen u ħadem biex is-sewwa jirbaħ żgur. U dik hija l-weda. Jien, aħna, se nkomplu nwettquha flimkien magħkom. Kristin Mamo għal Net News.